Li kieku ma kienx għall-ippjanar fit-tul tal-gvern, il-familji u n-negozji Maltin għamu għall-aħbar li l-prezz tal-fuel ola drastikament. Iżda bil-politika ta' stabilità tal-gvern, il-prezz ser jibqa' stabbli u l-pjanijiet tal-futur tal-familji u n-negozji ma tħarbtux ħesrem. Hija b'din il-viżjoni li l-gvern taħares lejn kull qasam u jibdel il-kultura preżenti biex il-problemi ma jibqgħux jissolvew għal żmien qasir iżda jkunu riżolti bi strateġija fit-tul. B'din il-viżjoni l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar l-isfidi li l-MHRA qasmet mal-gvern waqt il-preżentazzjoni tal-proposti tal-budget għas-sena d-dieħla. Fid-dawn li l-konnettività ta' pajjiżna huwa punt li tqajjem mill-MHRA li jesprimew tħassib tagħhom li sena d-dieħla l Malta mhux se tkun l-operatur li twassal l-ikbar ammont ta' passiġġieri f'pajjiżna, il-Prim Ministru saħaq li l-ftehim strateġiku bejn l-Malta u l-Italja mhuwiex finali u jekk il-gvern isib alternattivi aħjar fl-interess ta' pajjiżna ix-xogħol jid-diskussjonijiet. Mhux qed ikun esklus l-investiment lokali u minn sorsi oħra barranin. Iżda il-Prim Ministru esprima li huwa essenzjali li l-Air Malta tissieħeb ma' seħeb strateġiku barrani biex tingħata aċċess għal sistemi u riżorsi li qed jintużaw fis-suq internazzjonali li ma jistgħux joffru investituri lokali. Dwar il-bżonn ta' investiment fl-infrastruttura, l-Prim Ministru stqarr li l-ammont bla preċedent ta' turisti li qed jara pajjiżna qed joffri sfida l-infrastruttura li qatt ma saru pjanijiet għaliha fil-passat. Għalhekk fil-budget li jmiss pajjiżna jrid jaħseb għal strutturi li filħu għall-popolazzjoni Maltija u għat-turisti li jżuruna. Il-prodott offrut li turisti, l-akkomodazzjoni u l-konnettività huma t-tliet binarji li fuqhom faslet il-proposti għal qabel il-budget l-MHRA. Dan kollha marbuta ma' tema ċentrali, ħolqien tal-ġid komuni li għażlet l-Assoċjazzjoni għad-dokument tal-budget sa' sena d-dieħla. Fil-proposti tagħhom l-MHRA qed jinkoraġġixxu li l-mudell tal-Private Public Partnership jintuża iktar ta' spiss għaliex iwassal għal riżultati iktar effiċjenti. Dwar il-qasam tal-enerġija l-MHRA saħqet li mhix se titlob għal iktar roħs fil-kontijiet, iżda appellat lill-Gvern biex jinkludi miżuri fil-budget li naqsu l-konsum ta' dawl l-ilma. Imbagħad fejn tidħol l-akkomodazzjoni, Tony Zara fisem l-MHRA fakkar kif kulħadd investa biex itejjeb il-prodott u l-livell li joffri lit-turist, iżda fakkar fl-isfida li joffru l-akkomodazzjonijiet mhux liċenzjati u għalhekk appella għal aktar infurzar.